Il-Gvern se jkun qed jgħaddi rapport lill kumpanija Riva li jinkludi serje ta' rotot ġodda li mistennija jtejbu s-servizz ta' trasport pubbliku. U mistenni li sal-ġimgħa d-dieħla rotot ġodda ikunu pubblikati għas-sodisfazzjon tal-pubbliku. B'hekk dawn ir-rotot se jkunu qed jitħabbru qabel iż-żmien imwiegħed hekk kif il-bidla fir-rotot kellha titlesta sa Novembru. Dan qalu l-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi waqt li kienet jieħu sehem fil-programm min-naħa l-oħra fuq One. Inkun għaddejt kollox lill-Arriva u biex nikkuntentak il-ġimgħa d-dieħla u nikkuntenta l-pubbliku Malti Wawċi se norih li xi rotot kif għandhom ikunu u li m'għandhom ikunu. Se noħroġhom nippubblikhom, se nippubblika daw ir-rotot u mbagħad minn hemmhekk irridu naħdmu. Ma dan jiena wett tinsiex li sa Novembru daw kellhom ikunu lesti. Sa dan it-tant il-Ministru fisser kif il-Gvern kien se jieħu diversi miżuri li mistennija jtejbu t-toroq u s-sigurtà għal dawk kollha li għamlu użu minnhom. Il-Ministru Joe Mizzi qal li fil-Kunsill tas-Sigurtà fit-toroq qed jilqa' lil kull min huwa konċernat bħal huma ċ-ċiklisti li diġà resqu proposti biex jitfasslu lanes attrezzati għaċ-ċiklisti. F'intervent fl-istess programm Shadow Minister għat-Trasport Tony Bezzina ammetta li saru żbalji fil-qasam ta' trasport pubbliku, speċjalment fis-servizz tal-Arriva. Kompreżontus jekk ngħid li ma żbaljewx u naħseb li żbalji li għamilna pattejna għalihom. Bir-riżultat tal-elezzjoni, ġifieri żbalji saru. Il-Ministru Joe Mizzi qal li l-Gvern qiegħed fl-istadju li jibda jimplementa l-wedjiet elettorali tiegħu wara li għadda minn proċess ta' konsultazzjoni sħiħa ma' dawk kollha direttament involuti kif ukoll mal-pubbliku ġenerali.